Il-ġuri ta' Liam De Bono żagħżugħ mixli bl-attentat taqtil fuq is-surġent Simon Xkembri għat-tieni darba spiċċa kien post minħabba sitwazzjoni tal-coronavirus. Il-ġuri kellu jibda fis-16 ta' Novembru li għadda u l-mira issa hi anki jekk hija possibilità remota għal April li ġej. Dejjem jekk is-sitwazzjoni tal-pandemija se dak iż-żmien titjieb u jonqsu il-każijiet pożittivi. Il-ġuri ta' Liam De Bono għandu jinstema' quddiem l-imħallef Giovanni Grixti. L-avukat Simon Mikallef Staffraġ qed jiddefendi Liam De Bono filwaqt l-avukati Arthur Azzopardi, Andy Allul u Herman Mula qed jidhru f'isem Xkembri. Diversi ġurijiet u kawżi oħra waqgħu lura minħabba sitwazzjoni delikata li għaddejjin minnha u dan li qed jagħmilha ferm diffiċli għall-amministrazzjoni tal-qorti biex tappunta aktar ġurijiet. Ftit tal-jiem ilu kien ġie post ukoll għat-tieni darba il-ġuri tas-Serb mixli bil-qtil tan-negozjant Hugo Ketkuti dan ġie post ukoll għat-tieni darba u tpoġġa sine die.